Intom dawk in-nies li qatt ma semgħu bil-ktieb The Pilgrim's Progress, xogħol maġġuri tal-predikatur u pastor Ingliż John Bunyan. Ilu li ġie ppubblikat xi 335 sena ilu. John Bunyan infatti kitbu fil-ħabs meta kien qiegħed isofri minħabba l-fidi tiegħu fi Kristu, hemmhekk ħallilna u tagħna il-kapulavur tiegħu. Kapulavur illi llum ġurnata huwa tradott f'aktar minn 200 lingwa. U għandi pjaċir ngħid illi ħabib tiegħi Joseph Farrugia wkoll oġbu illi traduċi ħal-Malti. Ktieb li preżentazzjoni tiegħu bl-istampi illi fih huwa ktieb ta' kwalità, però aktar mill bħala volum il-ktieb il-kontenut tiegħu naħseb huwa l-aħjar mappa appart il-Bibja. Mappa ċerta għal kull Kristjan sabiex ikun jaf fejn sejjer. Matul il-ktieb għandna il-karattru prinċipali, il-Kristjan, illi jaqbad miexi matul dan il-pellegrinaġġ li finalment waslu sal-belt imqazza Ġerusalem ten fuq ċor il-ġenna. L-istorja hija allegorija, jiltaqa' ma' ħafna karattri oħra, xħut li jgħinuh, xħut li fixkluh, xħut li disprawh. Naraw il-Kristjan jgħaddi minn din il-mixxela ta' esperjenzi illi bihom il-qarrej ikun imwissi x'jista' jistenna matul il-mixja tiegħu bħala Kristjan. Il-poeta Ingliż Samuel Coleridge jgħid minn barra l-Bibja ma naf b'ebda ktieb ieħor li skont il-fema u l-esperjenza tiegħi wieħed jista' jirrakkomanda biex jgħallem u jsaħħaħ it-tagħlim ta' Kristu bħal ktieb l-Avvanz tal-Pellegrin. Dan huwa l-ktieb illi jiena nirrakkomandah ċertament bħalma għamel Coleridge. U biex nagħtikom toma tal-kontenut tiegħu se naqra mill-bidu net tiegħu imbagħad naqra wkoll silta aktar tard. Għandna l-awtur illi jibda hekk. Waqt li kont għaddej minn ġoxxari ta' din id-dinja, waqaft ċertu post fejn kien hemm għar. U imteddejt dak il-post biex norqod, waqt li kont riqed ħlomt ħolma. Ħlomt u ara rajt bniedem liebes ċraret. Wieqaf f'ċertu post jagħti daru lil niesu biktib fidejh. Toqol kbir fuq daru, ħarist, u rajt jiftaħ il-ktieb u jaqra fih. U waqt li qara beka u triet. U billi ma filax iżomm aktar ġo fih, infaqa f'karba u jgħid x'għandi nagħmel. Kien għalhekk li f'din il-qagħda mwera mar id-dar u sabiex martu u wliedu ma jindunawx bl-inkwiet tiegħu, żamm lura kemm felaħ. Madankollu ma setax jibqa' kwiet fit-tul minħabba li l-awġ żdiedu. Kien għalhekk li fetaħ qalbu fit-tul ma martu u ma wliedu u beda ikellimhom waqt li qalilhom hekk. U għażiża Marti, u intom l-uliet li tant inħobb, jien l-għażiż ħabibkom ninsab mifni minn ġewwa minħabba toqol li qed jaffiċi. Mhux hekk biss. Iżda sirt naf ukoll biċ-ċert li din il-belt tagħna se tinħaraq bin-nar mis-sema. U f'din it-taxkira tal-biża' kemm jien flimkien miegħek ja Marti u intom ukoll tfal ċkejknin u ħelwin tiegħi, il-koll se ninqerdu b'mod miżerabbli. Sakemm ħaġa li s'issa għadni minix qed nara, ma nsibux xi triq li minna naħarbu u bekk ninħelsu. Rabatu baqgħu miblujn b'dan. Mhux għax emnu li dak li qalilhom kien veru, iżda li xħasbu li kien qed jimrad moħħu. Għalhekk billi kien irriesaq il-lejl u bit-tama li l-qgħad kien se jerġa' jiġi sensieħ, daħlu jiġi fis-sodda. Però għalih il-lejl kien keddiedi daqs kemm kien il-jum u minflok lejl rieqed għatta lejl sieħ jibki u jnewwaħ. Għalhekk xejn sebaħ rrid ikun jafu kif mar u għalilhom għar u għar. Reġa' qabad ukoll ikellimhom, iżda huma bdew iwebsu qalbhom, ippruvaw ukoll ineħħulu dan il-buri billi ġabu ruhom miegħu b'mod mill-aktar aħrax u krudili.
Xi minn daqqiet bdew waqqgħu ħadd-ċajt, xi minn daqqiet ġanfruh u drabi oħra saħansitra bdew jinjoraw bħal kollox minħabba fekk. U beda jingħalaq f'kamartu biex jitloq għalihom u jitħassaw. Ukoll biex forsi jikkonsla xi ftit mill-miżerja li kien jinsab fiha. Kien ukoll joqgħod jippassiġġa waħdu fl-eliqi jew jaqra jew jitlob. U kien dan il-mod li għal xi ġranet kien għadda il-ħin. Issa rajt li darba waħda, waqt li kien qed jippassiġġa fl-eliqi, kien bħas-soltu qed jaqra fil-ktieb tiegħu, moħħu mimli bidwejja kbar. Ma kif kien qed jaqra, reġa' bħalma kien għamel qabel, infaqa fit-tnejda jgħid x'irrid nagħmel biex insalva. Rajt ukoll li beda ħares lem u lawn. Biex bħal qisu jaħrab, madankollu baqa' ma ċċaqlax. Għaliex mill-istajt nifhem ma kienx jaf il-fejn se jaqbad imur. Mbagħad ħarist u rajt raġel jismu Evanġelist, riesaq lejh, u dan saqsih għaliex qed tibki. Huwa wieġeb Sinjur, minn dal-ktieb li għandi f'idejja qed nifhem li jiena kundannat għall-mewt u wara l-mewt nitressa għall-ġudizzju. U naf biżgur li f'dan il-waqt la rrid nagħmel l-ewwel ħaġa u lanqas inkapaċi għat-tieni. Mbagħad Evanġelist qal, għaliex m'intix lest li tmut la darba d-dinja hija mimlija b'tant ħażen? Ir-raġel wieġeb. Biex wis nibża li dan it-toqol li għandi fuq dari se jgħadgasni aktar fil-fond minn qabel u se nibqa' nieżel ġo tofet. U Sinjur, jekk minix lest li mmur il-ħabs, allura lanqas jien lest u ta' dan jiena ċert li mmur għall-ġudizzju u minn hemm għall-qatla u l-ħsibijiet dwar dal-ħwejjeġ qed ibikku. Imbagħad Evanġelist qal, jekk dan u l-istat li ninsab fih allura għalfejn qiegħed wieqaf hawn bla ma titħarrek. Wieġeb, għaliex ma nafx fejn naqbad immur. Imbagħad taħ parċina rrumblata u fija kien hemm miktub aħrab mill-korla li ġejja. Għalhekk ir-raġel ra u waqt li ħares dritt lejn Evanġelist qal ilfejn triedi naħrab. Imbagħad Evanġelist waqt li b'sebgħu ipponta lejn għalqa wiesa ħafna qallu qed tara dak il-bieb iddejjaq bid-drittna. Ir-raġel qal le. Imbagħad ieħor qal qed tara dak id-dawl jiddi li hemm qudiemna. Qallu iva naħseb li qed narah. Imbagħad Evanġelist qal żomm dak id-dawl quddiem għajnejk u mur dritt lejh b'hekk tilma' il-bieb li hekk kif tħabbat fuqu jgħidulek hemmhekk xi trid tagħmel. Kien għalhekk li fil-ħolma tiegħi rajt ir-raġel telaq jiġri. Issa ma kienx laħaq ġera wisq il-bogħod minn daru li martu u wliedu hekk kif indunaw b'dan ma bdewx jgħidulu biex jerġa' jiġi lura. Però r-raġel daħħal sbaħ ġo widnejh u kompla jiġri u jgħid ħajja, ħajja, ħajja ta' dejjem. U ma ħares lura. Iżda ħarab lejn in-nofs tal-pjanura. Kif qed nindunaw dan ir-raġel huwa konvint minn dnubu huwa ċert li hemm il-ġudizzju u jrid jara kif se jistanza l-ġudizzju sabiex ikun milquh quddiem Alla. Se naqbes ftit paġni u naraw kif irċieva il-maħfra tad-dnubiet. Mela issa bil-ħolma tiegħi għaraft li triq il-kbira li minnha kellu jgħaddi l-Kristjan kienet milquha b'ċint fuq iż-żewġ naħat. Dan iċ-ċint jismu salvazzjoni. Issa kien propju minn din it-triq li l-imtaqqa l-Kristjan mexa pass imaġġel. Mhux inqas diffikultà kbira minħabba fit-toqol li kien għadu qed iġorr fuq daru. Hekk kompla jiġri sakemm wasal f'post li kien xi ftit għat-tela. Fil-quċċata kien hemm wieqaf salib. U ftit il-bogħod taħtu s-sennet kien hemm qabar imħaffer fil-blad. Mela fil-ħolma tiegħi rajt li jekk kif Kristjan wasal f'riġlejn is-salib, it-toqol li kien qed iġorr inħall minn fuq spallejh u waqa' minn fuq daru. Beda jitgerbeb u baqa' sejjer hekk sakemm spiċċa fil-bokka tas-sepulkru. Waqa' ġo fih u ma rajtux aktar. Kif dan waqt li Kristjan ħassu kuntent u ħafif. U b'qalb mjafer qal huwa tani s-serħan bin-nikat tiegħu u l-ħajja bil-mewt tiegħu. Imbagħad waqaf għal ftit tal-ħin ħares u jistaġeb. Għax kienet tassew sorpriża għalih. Kif dik id-der tas-salib serħitu bit-toqol tiegħu. Għalhekk reġa' ħares u bqa' ħares sakemm lejjun li kienu f'rasu bagħtu lil miet iċarċru maħaddejh
issa waqt li kien għadu qed iħares madwaru u jibki. Ara, ġew ħdeh tliet leqqiena u sellmulu hekk, il-paċi miegħek. Mela l-ewwel wieħed qallu dnubietek maħfura. It-tieni neħħilu fuq il-ħwejjeġ imċerċfin kollha, libsu tibdila ħwejjeġ. It-tielet wieħed għamillu marka fuq ġbinu, taħ parċmina rrumblata b'siġil fuqha u qal biex waqt li kien ikun jiġri ħares leha. U biex ħin jasal mal-bieb ta' belt is-sema jagħtilhom hemm. U bekk teb. Bad Kristjan tgħid kemm qabeż bil-ferħ u kompla fit-triq tu jkanta. Tant jien terraqt ta' dnub it-batija, insib xi taf fid-dieqa ġu fija. Wasalt sa fl-aħħar, tgħid hawn forsi nsib xi ftit ta' serħan minn dan it-tiġrib. Jaf hawn minn spallejja l-madma tjaqa', jinħall irbit sod li jżommni baqa', għaddi salow daw il-qabar, eqdeħ su li jingħata l-mewt biex lili